Nilqgħukom għall-Ewkaristija fis-solennità tal-Epifanija tal-Mulej. Il-Maġi raw il-kewkba u għarfu fija sinjal biex jitilqu u jfittxu s-Sultan li twieled. Anke aħna ninsabu fi vjaġġ waqt li nfittxu lil dak li jista' jimla l-qalb tagħna. Ejjew nadoraw lil Ġesu magħmul bniedem għalina biex bħal Maġi nemmnu li huwa jagħtina l-veru dawl li jdawwal il-passi tagħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika sejra tkun offruta l-erwieħ ta' Monsinjur George Tabone, Carmelo Haber, George Sultana u Benigna Tart, Manuel Saliba, Manuel u Tarċisja Ċefaj. Infakrukom ukoll li llum f'dan l-ewwel ħadd tax-xahar il-ġabra tkun bris il-manutenzjoni tal-katedral. Illum ukoll wara l-qari tal-Evanġelju ser jiġu mħabbra lilna il-festi ta' din is-sena. Nqumu bil-wieqfa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll.
Ħuti Eżis qegħdin niċċelebraw illum il-festa tad-dawl, l-Epifanija tal-Mulej, il-Mulej li juri lilu nnifsu lilna biex idawwalna jdawwal il-ħajja tagħna, l-istorja tagħna. Idawwal il-momenti tad-dlam li għaddejn minnhom bħalissa. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dan id-dawl, ejjew narfu li aħna qegħdin fid-dlam permezz tal-egoiżmu u n-nuqqasijiet tagħna u fiskiet nitolbu maħfra lill-Mulej. Nistqarra Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, lill-Anġli, lill-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla, inti l-lum b'kewba mexxejt il-ġnus u għarrafthom lill-ibnek il-waħdini. Fil-ħnina tiegħek għatina li aħna li diġà rafniek bis-saħħa tal-fidi naslu biex nitaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-sebħ tal-kubur tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Ħaj jiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara, id-dlamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli, iżda fuqek jiddi il-mulej, u s-sebħ tiegħu ifittx fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek, u s-slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u wara, il-koll miġbura ġejjin għandek. U lidek ġejjin mill-bot, u bnietek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi, u tħabbat u timtela qalbek, għax fuqek taqa' il-kotra tal-ġid tal-ibħra, u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla qatt jgħattuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn seba jiġu, mobbija bid-deb u l-inċens, u jxandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk ima mulej. Flimkien. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk ima mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk ima mulej. Tħaddar fimu l-ġustizzja u islim kotran sa ma jintemm il-qamar, isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art flimkien. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk ima mulej. Islaten ta' Tarsis u ta' Gżejjer jagħtuh ir-rigali, islaten ta' Seba u ta' Saba qottijiet iġibulu. Iqimuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu flimkien. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk ima mulej. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu, iħenna d-dajjef u għall-fqajjan, il-ħajja tal-fqajrin isalva flimkien. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk ima mulej. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk ima mulej. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal ġittakom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Danu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu, jiġifieri
li l-pagani huma msejħa biex ikollhom semm mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom semm mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimu l-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassissin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. U ma qalulu: f'Betlem tal-Ludija, għax hekk inkiteb mill-profeta, u int Betlem art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost l-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħthom Betlem u qalilhom: morru, staqsu sewwa għat-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi jinqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija, inxteħtu fl-art imuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu mistijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa għat-tħabbira tal-festi. Esis huti, der fostna is-seħeb tal-mulej, u se jibqa' jidher sa ma jerġa' jiġi b'seta' u glorja kbira. Tuħu l-sena kollha flimkien mal-Knisja, aħna ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna li jilħaq il-qofol tiegħu fit-tliet tiem imqazza tal-għejd,
li fihom niċċelebraw il-passjoni il-mewt u l-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Fih il-31 ta' Marzu se ngħixu mal-Knisja kollha il-ferħ tal-Għid il-kbir li jxerret ma' kull imkien fid-dinja. Iżda kull nar ta' ħadd il-Knisja tistedinna biex ngħixu dan il-ferħ tal-Għid. Għax kull nar ta' ħadd il-Knisja tiċċelebra l-misteru tal-fidwa tagħna u tfakkarna li l-mulej bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Marbutin ma' din il-festa tas-salvazzjoni tagħna fl-14 ta' frar niċċelebraw il-jum qaddis tal-bidu tar-randan imqaddis. Fih 12 ta' Mejju hemm it-tluq tal-mulej fis-sema. Fih 19 ta' Mejju niċċelebraw Għid il-50 li għala iż-żmien tal-Għid il-kbir tal-mulej. U hemm imbagħad fl-ewwel ta' Diċembru l-ewwel ħadd tal-Avvent meta mill-ġdid mal-Knisja nibdew ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna. Il-Knisja tħabbar ukoll il-misteru tal-Għid meta matul is-sena tiċċelebra il-festi tal-imqazza Verġin Marija Omm Alla u Ommi l-Knisja, tal-Apostli u tal-Qaddisin, tal-Martri u tal-Raja tal-Erwieħ u tal-Verġni. U kull meta tagħmel it-tifkira ta' ħutna il-mejtin. Waqt li tagħti tifħir, ġieħ, glorja u ratti l-ħajr lil mulej Ġesu li kien li hu li jibqa' dejjem sit iż-żminijiet u sultan tal-ħolqien kollu. ħafna drabi fil-ħajja tagħna ta' kuljum ngħixu b'ħafna kurżitajiet. U fuq ix-xogħol nibdew nitkellmu fuq dak u fuq dik u fuq l-ieħor u fuq l-oħra. U rridu nkunu nafu x'għamel dak, x'għamlet dik, x'inhu jiġri, minn fejn xtra dik il-karozza, kif akkwista dik il-biċċa art, kif sar sinjur f'daqshekk malajr. U ħallina ħanistaqsu kontinwament. U dawn il-mistoqsijiet iservu biex jew nħossuna aħjar jew nħossuna għar. Għax meta aħna jidrilna li ħadd ieħor qiegħed jagħmel għar minna, allura kważi kważi ngħixu bis-sensazzjoni li aħna qegħdin f'postna mela maħniex daqshekk ħżiena. U meta ħadd ieħor jagħmel aħjar minna jew jasal iktar minna u forsi aħna nkunu nixtiequ naslu fejn wasal hu jew fejn waslet hi, inħossuna għar. Hija kurzità allura illi aħna nippruvaw nissodisfaw fil-ħajja tagħna u li ħafna drabi nispiċċaw ngħixuha fuq ix-xogħol, fl-uffiċċji, ngħixuha f'xikju li nkunu qegħdin nagħmlu x'imkien bħal fejn affinant il-hairdresser. U nibdew ntaqtu, jgħidu jekk tkun taf xi ħaġa mur għand il-hairdresser u jgħidulek kollox x'ikun qiegħed jiġri, mhux tant fil-pajjiż fl-aħbarijiet imma fil-familji u fit-toroq, fil-kantunieri kollha ta' djar. Imma hemm kurżità oħra. Hemm kurżità oħra li tajjeb illi nagħtu kasa
u nirrispettawha u nippruvaw nqajmuha mhux daqs il-kurżità tal-gossiping tal-ħajja ta' kuljum, imma ħafna iktar. Għax meta jien nistaqsi jekk it-tfal ta' dejk jew tal-ieħor jew tal-oħra waslux jew le, igradwawx jew le, fl-aħħar mill-aħħar jien x'in kun qiegħed infittex? X'in kun nixtieq? Inkun nixtieq il-valur tal-persuna tiegħi u tal-persuna ta' dawk ta' madwari. Inkun nixtieq li jien ikolli stima. Inkun nixtieq li anki l-oħrajn li jarawni b'dinjità. Inkun nixtieq li anki jien f'għajnejn l-oħrajn nidher bħala persuna normali bħal ħaddieħor jew forsi aħjar minn ħaddieħor. Imma din id-domanda li hemm fija li jien ikolli valur, li jien ikolli dinjità, l-ebda kurżità minn dawk tal-gossiping mejsa taqtaħħieli. L-ebda waħda minnu. Anzi, ħafna drabi il-kurżità tal-gossiping titfani f'infern illi ħafna drabi nispiċċa fid-batija kbir. Jew inkella għar nispiċċa biex niġġustifika l-email ħażin tiegħi għax ħadd ieħor jagħmel bħali jew għar minni. U x'jiġri? Mhux talli ma nħossni aħjar bħala persuna, imma talli nkun qiegħed naffeċ lili nnifsi. Hemm kurżità li hija wisq iktar profonda u importanti. Hija superjuri għal dan kollu. Il-kurżità li lili ġġalni nistaqsi imma x'sinifikat għandha, x'tifsira għandha l-eżistenza tiegħi fuq din l-art. Il-kurżità li lili ġġalni nistaqsi imma x'sens fija it-tbatija li jien għaddejja u għaddejja minnha. Indipendentement, mhux importanti jekk l-oħrajn mhumiex ibatu bħali jew le. Jien. Hemm kurżità li lili ġġalni nsib risposta jew nfittex risposta għalfejn jien għandi nissagrifika ruħi fil-familja. Għalfejn jien għandi nagħti lili nnifsi lil dawk li nħobb. X'sens fija il-mewt? Hemm ħajja wara l-mewt jew m'hemmx. Hemm kurżità li jew iktar profonda u li lili tagħtini bażi soda. Bażi wisq iktar soda mir-risposti li nirċievi għand il-hairdresser. Jew mir-risposti li nirċievi għall kurżità tiegħi fl-uffiċċju. Bażi wisq iktar soda li tagħti sens lil ħajti, li tagħti dawl lill-esperjenzi kollha tal-ħajja tiegħi. U kieku jkollna naqraw il-Vanġelu tal-lum b'dan in-nuċċali tal-kurżità, nindunaw il-waħdi għall-kurżità ta' Erodi, il-kurżità tal-qassisejn il-kbar li kien hemm fil-palazz ta' Erodi flimkien mal-kittieba, u dik hija l-ewwel kurżità. Ħanara min huwa aħjar jew għar minni. Ħanara minn lili se jkaċċini se jniżilni minn fuq it-tron tiegħi jew inkella minn lili se jkun ta' teddida għalija. U dawk waslu wkoll biex ikunu jafu. Imma hemm kurżità li hija wisq iktar profonda, il-kurżità tal-maġi. Li jfittxu d-dawl, dawl fuq l-eżistenza tagħhom, dawl fuq il-ħajja tagħhom, dawl fuq is-sinifikati, fuq it-tifsiriet ta' dak li jiġri madwarhom. Kurżità li tħares il-fuq, mhux tant l-isfel. Li tħares il-fuq, li titlob risposti li jiġu mill-għoli, li titlob risposti li jiġu mill-raġuni, mill-loġika, mhux biss mill-emozzjonijiet u mill-bżonnijiet ħafna drabi baxxi tagħna. Risposti li jiġu minn fuq. Il-maġi jħarsu l-fuq. Ikollhom l-umiltà dawn il-persuni, dawn in-nies illi jarfu li r-risposti għad-domandi profondi tal-ħajja ma jsibuhomx minn nies oħra. Ma jsibuhomx sempliċement mix-xjenza, imma jsibuhom ukoll u fuq kollox mill-kelma tal-Alla, mir-rivelazzjoni. Din hi l-mixja li jagħmlu l-maġi. Huma li jitilqu mill-osservazzjoni tal-ħolqien u jibdew jagħmlu mistoqsijiet, għax meta aħna nħarsu lejn xemx tiela,
Meta aħna nħarsu lejn ix-xita nieżla, meta aħna nħarsu lejn il-maltemp, lejn il-blazzi, lejn il-baħar, is-sbuħija tal-ħolqien, meta aħna nħarsu lejn ġisimna kif jaħdem perfett aktar minn għall-Lord Svizzeru. Walla ħares tiġi xi ħaġa żgħira mill-ewwel tinduna. Aħna bil-fors nistaqsu ngħidu. Bil-fors immorru lil hinn mix-xjenza. Ix-xjenza tgħidilna il-kejf, tgħidilna il-mod ta' kejf organu jaħdem mal-ieħor, imma ma tgħidilniex min qiegħed jagħti l-qawwa u s-saħħa biex dawn l-organi jaħdmu flimkien. Ma tgħidilniex x'inhu l-iskop aħħari l-bniedem, fejn jasal il-bniedem fl-aħħar ta' ħajtu. Jekk ħajjitna ix ħela ta' ħin, ħela ta' żmien, jew għandix skop u valur iktar preċejs, għax hekk il-ħajja tagħna m'għandix skop u valur wara li nispiċċaw minn hawn minn din id-dinja, allura lanqas dak li ngħixu fid-dinja m'għandu l-ebda valur. Laqas dak li qegħdin nagħmlu issa, jew li nagħmlu matul il-ġimgħa fuq ix-xogħol m'għandu l-ebda valur. U ma dawn il-mistoqsijiet profondi li l-maġi, li dawn it-tlet slaten maġi kif nafuhom aħna, kif għaddithomna tradizzjoni, ġelithom jibdew mexjejn. Din l-idea tal-mixja. Il-maġi mexjejn waqt li Erodi, is-saċerdoti u l-kittieba huma qiegħdin. Huma f'Ġerusalemm, fil-palazz imma fid-dlam, fil-palazz imma skjavi il-sira, ta' xiex, tal-fissazzjonijiet tagħhom, tal-poter tagħhom, taċ-ċertezzi folozz tagħhom. Kemm ngħixu f'palazzi aħna wkoll ta' ċertezzi folozz. Għandi l-flus moħħi mistrieħ, it-tfal waslu moħħi mistrieħ. Palazzi ta' ċertezzi folozz. Għax ma jtawkx risposta għal kurzita l-iktar profonda li inti għandek. X'sens fija il-ħajja, x'sens fija l-esistenza. U biex insibu risposta għal din id-domanda profonda, rridu nakkumpanjaw lil maġi fil-mixja tagħhom. Irridu nirraġunaw, nistaqsu. Irrid ikollna d-dubji. Il-bniedem li ma jistaqsejx ma jkollux risposti. Il-bniedem li ma jistaqsejx jibqa' flama. Kif kienu flama l-kittieba, il-qassisejn u Erodi kienu flama. Għalhekk il-kewba sparixxiet meta il-maġi jidħlu fil-palazz għax hemmhekk kien hemm midlam. F'Ġerusalemm, fil-Vanġelu ta' San Mattew, hemm midlam. Imbagħad jerġgħu jarawha wara l-kewba. Wara li jibqgħu mexjejn. Wara li jiltaqgħu mal-kelma tal-Alla, l-Iskrittura. Il-kittieba jqalbu fl-Iskrittura u qalulhom lill-maġi f'Betlem għandu jitwielet. Hemmhekk issibuh id-dawl f'Ġesu. Ġesu huwa d-dawl. U għalhekk għadna kif smajna din it-tħabbirek sabiħa dritt wara l-Vanġelu. Għaliex hija il-kontinwità tal-Vanġelu. Hija l-Vanġelu li jdum għal sena sħiħa. U għad-dawl ta' Ġesu li jrid idawwa l-esperjenzi tal-ħajja tagħna. U aħna fil-mixja tal-ħajja irridu nagħmluha ma' Ġesu ħalli nħalluh bis-serjetà nħalluh. Jagħtina d-dawl fuq il-ġrajiet, fuq l-emozzjonijiet, fuq id-dubji, fuq il-ħsibijiet li aħna ngħaddu minnhom. U rridu nagħmluha l-mistoqsija. F'kull esperjenza tal-ħajja. Ġesu fejn hu f'din il-ġrajja. Ġesu x'irid jgħidli b'dak li ngħaddej minnu. Ġesu kif qiegħed imissni, kif qiegħed inħossu f'din id-dbatija. Dawn il-mistoqsijiet aħna rridu nagħmluhom bħal maġi. Hekk nimxu mhux tant fuq l-iġmla imma fuq l-esperjenzi tal-ħajja tagħna. U ma l-esperjenzi tal-ħajja tagħna li bil-mod il-mod iġeluna nħarsu l-fuq biex naraw il-kewba li twassalna din il-kewba. Twassalna fuq fejn hemm it-tarbija u tisparixxi l-kewba. Id-dawl il-kewba waqfet fuq fejn kien hemm it-tarbija, waqfet mhux sempliċement għax saret statika ma mxietx iktar.
imma waqfet għax intfiet. Għaliex intfiet? Għax issa d-dawl huwa Ġesu. Id-dawl huwa Kristu. Ew nitolbu lill-mulej biex fuq l-eżempju ta' dawn il-maġi li ma kunux nisboloħ, ma kunux nis ignoranti bħal ma kienu r-rajja, kienu nis intelligenti, kienu nis jistaqsu. Forsi illum aħna nassoċjaw iktar irwieħna mal-maġi milli mar-rajja. Iktar nassoċjaw ruħna ma' nies li jirraġunaw ħablu moħħhom jagħmlu mistoqsijiet milli ma' dawk li jibelgħu kollox. Bħalma forsi kienu l-antenati tagħna. Il-maġi huma aħna l-maġi. Jew nitolbu illum lill-mulej biex jagħtina li ma nibżgħux inkunu kurjużi b'mod iktar profond, b'mod li neħilna ċ-ċertezzi tagħna. Biex aħna wkoll nimxu, nistaqsu. Naslu fid-dar, xbija tal-Knisja d-dar. Nidħlu fid-dar fejn hemmhekk niltaqgħu ma' Marija u t-tarbija u nilħqu ir-realizzazzjoni tal-ħajja tagħna meta aħna noffru dak li aħna lill-mulej Ġesu. Il-bniedem realizzat, il-bniedem jilħaq il-climax ta' ħajtu tal-mixja tiegħu meta dak li hu, dak il-ftit li għandu jew il-ħafna li għandu jagħtih id-deb, l-inċens, il-mirra, jagħtih b'att ta' mħabba lejn Alla, b'att ta' mħabba ta' karità lejn l-oħrajn. Nistqarru dak li nemnu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh, fit-tielet jum għam l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq l-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum imweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti, u fi Knisja waħda, Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżies, Alla jdawwalna bil-kelma u l-persuna ta' Ibnu Ġesu li der quddiem id-dinja bħala il-feddej, imqawwijin mill-fidi li rċivejna fil-mamudija. Nitolbu biex aħna wkoll inkunu wlied id-dawl billi ngħidu dawwal il-ġnus kollha mulej, dawwal il-ġnus kollha mulej. Għal-Knisja biex tiddawwal minn Kristu l-mulej u twassal l-bnedmin kollha id-dawl tal-Evanġelju nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex jogħżu l-ġustizzja u s-sliem u jibnu dinja li fija l-bniedem ineħħu kull differenza li tifridhom nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għal dawk li tilfu l-fidi jew it-tama tagħhom fik biex aħna ngħinuhom jerġgħu jsibu d-dawl tal-Evanġelju bl-imġiba tajba tagħna nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għalina li nistqarru lil Kristu bħala Alla u bniedem biex naduraħu l-mejjel tal-imħabba tagħna lejn ħutna nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Missier, nitolbuk tilqat tal-bit tagħna għalina u għall-bnedmin kollha. Għaqadna aktar bħal-aħwa fid-dawl ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew fuq l-eżempju tal-maġi nofru lilna nfusna kollha kemm aħna flimkien mal-offerti tal-ħobs u l-inbit fi stqarrija ta' fidi li ser ikollna fostna lil dak li huwa s-sultan waħdini tagħna. Mill-ġdejt infakrukom li l-ġabra f'dan l-ewwel ħadd tax-xahar tkun bris il-manutenzjoni tal-katedral.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Mhux se nofrulek inċens, debb u mirra, imma lil ibnek Ġesu Kristu li taħt ixbijat ta' dawn l-offerti huwa s-sagrifikat u moti lilna bħala ikel u li jgħix għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nisuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġejt għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut intfejjaqtna bis-sebħ ġdejd tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Sanctus, Dominus Deus Hosanna in excelsis. Hosanna in excelsis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Darba li niklu dal-ħobs u nixorbu inħabru l-mewti u lej samati. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu.
افتكر مولاي في كنيستيك مشردة ما الدنيا كلها واتقف المحبة فيمكن مع البابا فرانجيسكو مع الاسقف تان انطون ومع المنستي كلها. افتكر ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien il-benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, Monsignor George Tabone, Carmelo Haber, George Sultano Benini Attart, Manuel Saliba, Manuel u Tarċisa Ċefal, u ħutna l-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Ursula Verġni u Martru u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qed nagħmlu l-esperjenza tal-maġi. Aħna dalodu tajnieh mhux depp inċensu mirra, ma ftit mill-ħin tagħna, forsi l-lum ftit iktar mis-soltu għax qed indumu naqra iktar mill-qudisa tas-soltu. Imma bħalhom aħna qegħdin insibu r-rigal ta' Alla lina Ġesu. Aħna ntuħ xi ħaġa żgħira u jagħtina lill-ibnu. Qegħdin hawn biex nirċievu r-rigal il-kbir li huwa Ġesu. Nistħajluna bħal maġi fid-dar li hija l-Knisja. Marija, figura tal-Knisja tal-Om, li qiegħda toffrilna lil Ġesu. Ġesu ġej għandna. Jew nilqgħuh billi nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek. Tiġi saltnata, ikul tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum. Aħfrilna d-nobitna, bħalma naħfru lil min ħatjarin. Iddaħħalniex fit-tiġrid, isteħlisna mit-teni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li intrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu, ir-rigal ta' Alla lina, danu dak li jerfa' fuq il-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Sejrinna qorbu għat qarbin biex nilqgħu fina lil Ġesu li huwa id-dawl li jdawwal il-mixi tagħna u jqarribna lejn il-milja tal-ħajja u tal-imħabba.
nitolbu. Mulej, mexxina dejjem u kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex b'fema safja narfu l-misteri qaddisa li fihom għoxbok tatina sem u nirċevuhom kif jixraq bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Ġala darba wasalna fit-tmiem tal-festa tal-miliet, dawk li jixtiequ fit-tmiem ta' din il-quddisa nistgħu noqorbu u nagħtu qima li ġbija tal-bambin waqt li nistqarru l-fidi tagħna f'dan il-misteru tal-inkarnazzjoni. Il-festa tal-Mamudija tiġi ċelebrata għada it-tnejn u għaldaqstant f'kull qudiesa jsir it-tiġdid tal-wedijiet tal-Mamudija. Minn għada tnejn il-qudiem nerġgħu lura r-rutina tal-ħajja tal-parroċċa kif smajna fl-omelija l-kurzita tagħna fuq dan Ġesu. Għaldaqstant nerġa' nħeġġeġ għal katekez tal-adulti it-tnejn fil-għaxija fis-7:30 terġa' tibda tiltaqa' l-komunità Ewkaristika, imbagħad nhar it-tlieta fil-5:30 il-grupp tal-Lexio Divina, il-ħamis fis-7 jkollna l-adorazzjoni b'talb għal vokazzjonijiet u għal-dusija tas-saċerdoti, u s-sibt li ġej fil-5:30 ikollna il-laqgħa ta' darba fix-xahar għal koppji miż-żewġin fl-ewwel snin tal-ħajja tagħhom. Għada wkoll jekk il-bambin irid inkomplu l-katekizmu ta' tfal fil-ħinijiet u l-ġranet tas-soltu. Il-ħarġa tal-anzjani u r-romol tinżamna l-3-16 ta' Jannar. Il-programm jidher fil-bulettin. Grazzi lill komunità kollha għal ġabla li saret tad-Dar ta' Providenza fl-ewwel ta' Jannar li kienet ta' 1100. Grazzi wkoll il-familji li waslu l-envelopes tal-istrina. Nħeġġeġ familji oħrajn iħossu li għandhom jgħinu u waslu dan l-envelop u jiġbru l-kalendarju parrokjali għal din is-sena l-ġdida 2024. Il-mulej ma'kom, iberikkom iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.